Il-Ministru Chris Cardona kien qed jagħmel użu minn appartament ġewwa Port Tomaso u mingħajr ħlas u t-tieni akkuża serja, daqstan serja, kienet illi l-istess Ministru kien qed jiffrekwenta bar mod regolari ġewwa l-belt, l-istess Ministru kien qed jiffrekwenta dan il-bar waqt il-ħinijiet normali tax-xogħol, kien qed jiffrekwenta dan il-bar billi jittieħed hemm bil-karozza tal-Ministeru, kien qed jiffrekwenta dan il-bar fil-preżenza flimkien ma' membri tal-istaff tiegħu, inkluż iċ-Chief of Staff tiegħu. L-allegazzjoni serja fil-konfront tal-Ministru Cardona kienet illi f'dan il-bar ikun hemm numru ta' nies illi il-karattru tagħhom huwa l-kelma shady huma addirittura wkoll ta' background kriminali u iktar serju minn hekk kien hemm l-allegazzjoni illi f'dan il-bar isir abbuż ta' droga. Huwa importanti illi ikun hemm kjarezza assoluta fuq dak illi qed jiġi allegat. Jekk mhux ħajkun hemm din il-kjarezza, l-istituzzjoni mhux biss il-persuna ta' Chris Cardona, però l-istituzzjoni ta' Ministeru ta' Ekonomija illi hija istituzzjoni importantissima f'dak li għandu x'jaqsam ma' tmexxija ekonomika u finanzjarja tal-pajjiż ħadd tkun qed titpoġġa f'dubju.